li nattendu u napparteċipaw il-quddies u li dejjem nitolbu li nħallu lilu jmexxina. U jurina li anke permezz tal-internet aħna nistgħu nitgħallmu u nmexxu l-Evanġelju b'enerġija żagħżugħa u devozzjoni. Ejja nimxu wara l-eżempju ta' dan iż-żagħżugħ. Ejja nimmiraw biex nżommu lil Alla fiċ-ċentru ta' ħajjitna. Inti ġieli ħeġġeġt lil xi ħadd biex jimxi t-triq tal-fidi miegħek. Ġieli użajt it-teknoloġija biex tmexxi l-messaġġ tal-Alla. Aħna kollha oriġinali u rridu nkunu qaddisin bil-mod tagħna. Xi jrid jgħidilna Carlo Acutis? Forsi jixtieq jgħidilna li kulħadd għandu l-mod tiegħu ta' kif jikkomunika ma' Alla. Forsi jixtieq jgħidilna li aħna kollha għandna l-potenzjal li nilħqu l-ġenna. Forsi qed jgħidilna biex ma nimxux mal-massa u mal-ħażen, iżda nagħmlu t-tajjeb u nsaħħu l-fidi tagħna. Għalkemm sażuh, Carlo Acutis għandu ammont kbir ta' erf. Inti ġieli kkomunikajt ma' Alla, inti prova tkun spiritwali, inti kemm il-darba njorajt il-ħażen tal-massa u kont oriġinali. L-Ewkaristija hija t-triq tal-ġenna. Ejjew nilqgħu lil Alla f'ħajjitna u f'ruħna permezz tal-Ewkaristija. Ejjew nirriflettu fuq l-importanza li jkollna lil Alla f'ħajjitna u nindunaw li mingħajru m'hemmx ħajja. Ejjew biex bħal Carlo Acutis nilqgħu l-Alla b'devozzjoni. Ejjew nindunaw bl-importanza tal-Ewkaristija u nieqfu nieħdu for granted dan is-sagrament. Ejjew nqumu minn din ir-raqda li qegħdin fiha u nieqfu nħallu t-tentazzjonijiet u l-materjaliżmu jmexxilna ħajjitna. Kemm il-darba ninsew l-importanza li nilqgħu l-Alla fina? Min jaf kemm il-darba Alla prova jikkomunika magħna u aħna bqajna aljenati. Ir-ruħ tagħna hija bħal bużżieqa tal-arja. Jekk ikun hemm midnub, ir-ruħ taqa' mal-art. Il-qrar huwa bħal nar taħt il-bużżieqa li jippermetti li r-ruħ terġa' tqum. Importanti li tmur tqer spiss. Dan huwa sagrament ieħor li aħna nieħdu for granted. Aħna qegħdin ninjuraw wisq l-importanza tal-maħfra, qed nippretendu li m'għandna bżonn il-maħfra ta' ħadd u ma jimpurtanix jekk nagħmlu dnubijiet u azzjonijiet ħżiena. Jekk nispiċċaw hekk, nibqgħu ma ngħinux fis-soċjetà, nibqgħu aljenati u nimxu mal-folla. Kemm il-darba dnibt u ħassejt l-importanza li tqer? Kemm il-darba evitejt li taffaċċja l-istaqsija għall-maħfra? Id-dwejjaq huma meta nħarsu lejn anfusna. Il-ferħ huwa meta nħarsu lejn Alla. Aħna spiss infittxu l-ferħ, iżda nfittxuh għaliex permezz tal-affarijiet materjali, permezz tal-logħob, tal-mobile, tal-flus. Ejja biex bħal Carlo Acutis għalkemm inkunu ngħixu b'affarijiet materjali, ma ninsew qatt il-ferħ veru u l-ferħ spiritwali. Irridu bħal Carlo Acutis ngħinu fis-soċjetà tagħna u ngħinu lil minhu fil-bżonn. Ma tistax tkun kuntent jekk ma jkollokx lil Alla f'ħajtek. Għalhekk int għandek titlob. Tfittex ta' spiss l-Ewkaristija. Tqer biex titlob għall-maħfra u tnaddaf ruħek. U fuq kollox ikollok biberija b'saħħitha ma' Alla. Kemm il-darba fittxejt il-ferħ f'affarijiet materjali? Kemm il-darba kellek apatija u m'hemmx fis-soċjetà li int stess tgħix fiha? Kemm il-darba injurajt il-ferħ spiritwali? Irridu nkunu konxi bħal Carlo Acutis ta' dan kollu. Tibżax milli tiżbalja, tieħux qata' jekk dawn il-mistoqsijiet ġabuk konxju ta' kemm il-darba aħna dnibna. U ma ġara xejn jekk qed tikkumpara lilek innifsek ma' Beatu Carlo Acutis. Għaliex Alla dejjem jaħfrilna jekk aħna nsaqsu għall-maħfra. Alla dejjem jibqa' jekk aħna nilqgħu permezz tal-Ewkaristija. Alla dejjem se jħobbna
inħobbuh jew ma nħobbuhx. Ejja nużaw lil Karlo Acutis bħala eżempju tagħna żgħażagħ u bħalu insibu l-mod oriġinali ta' kif inkunu qaddisin.
tal-Sir u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Eżis ħuti nagħtikom merħba l-Ewkaristija llum il-Knisja tagħlaq is-sena liturġika bis-solennità kbira ta' Kristu Sultan tal-ħolqien kollu. Ekku lejla b'mod partikolari sejrin niċċelebraw din is-solennità, din l-Ewkaristija fid-dawl ta' qaddis li jażel lil Kristu bħala l-kollox ta' ħajtu. Tafu li f'nofsna għaw ir-relikwja tal-Beatu Żagħżugħ Karlo Acutis. Ekku, ejjew niċċelebraw din il-festa fid-dawl tal-eżempju tant sabiħ tal-ħajja tiegħu. Żagħżugħ għażel lil Kristu biex ikun iċ-ċentru ta' ħajtu. Jalla tkun ukoll l-għażla tagħna. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Irħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti rrid tiġġedded kollox f'ibnek il-Ażiż, is-Sultan tal-ħolqien kollu. Fit-tiba tiegħek agħtina lil ħlejjaq kollha meħlusa mill-jasar tad-dnub jaqdu lil kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Bil-lejl derli qiegħed nara bħal iben ta' bniedem, ġejb misħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xieħ fl-omor u resquh qudiemu u tawh ħakma ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u lsien. Ħakmitu ħakma għal dejjem li ma tgħaddix u saltnaqtu li ma tinqeritx, il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, najdu flimkien il-mulej saltan il-kobor libes. Il-mulej saltan il-kobor libes. Il-mulej saltan il-kobor libes. Libes il-mulej u tħazzem bil-qawa, nejdu flimkien il-mulej saltan il-kobor libes. Iżom sħiħa d-dinja, qatt ma titħarrek, imwaqqaf it-tron tiegħek fis-sott minn dejjem ta' dejjem int. Nejdu flimkien il-mulej isaltan il-kobor libes. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom id-dusija li darek tixraq mulej sakemm itul iż-żmien. Nejdu flimkien il-mulej isaltan il-kobor libes. Qari mill-ktieb tal-Apokolessi ta' San Ġwan l-Apostlu. Ġesu Kristu u x-xhieda fidili, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep ta' slaten tad-dinja. Li dak li ħabna u li ħallina mid-nubietna bis-saħħa ta' demmu u li għamilna saltna assisin għall-Alla tiegħu missieru lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Araw ġej fis-sħab u l-għajnejn kollha jarawh ukoll dawk li kienu nifduh u r-razzat kollha tal-art jibdew iħabbtu fuq sidirhom minħabba fih. Iva, amen. Jien huwa l-Alfa u l-Omega jgħid il-mulej Alla li hu li kien u li għad irid jiġi dak li jista' kollox. Il-kelma tal-mulej. Imbirek minn ġej fl-isem il-mulej, imbirek is-saltna ta' David missierna li ġej. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Pilatu sejjaħ lil Ġesu u qallu: Inti s-Sultan tal-Lut? Ġesu wieġeb: Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok
jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi. Pilatu wieġeb, mela jiena ludi, kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk fidejja, x'għamilt? Ġesu wieġeb, is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-asses tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ninatax fidejn il-lut. Imma ta' bilħaq saltnati mhijiex tawn. Pilatu qallu, mela int sultan. U Ġesu wieġeb, int qiegħed tgħidu jien sultan. Jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Il-kelma tal-mulej. Naqsam ma'kom dak li ħassejt il-bieraħ u l-lejla fis-sens li dan is-santwarju fl-okkażjoni tal-festa ta' Kristu Re, il-bieraħ u llum imtela biż-żgħażagħ biex jagħtu qima lil Ġesu. U jiena f'qalbi nħoss sens ta' faraġ kbir, sens ta' konsolazzjoni x'inarhom qudiemi. Il-lejla qegħdin taraw dan il-grupp kbir illi ġew minn Malta, mill-Knisja tagħna ta' San Franġisk il-Ħamrun. Huma kollha membri kif għandhom fuq it-t-shirt tal-ġifra. U għal min ma jafx, ġifra tfisser ġoventù Franċiskana, jiġifieri żgħażagħ Franġiskani. Huma l-adolescenti u żgħażagħ li frekwentaw il-Knisja tagħna ta' San Franġisk il-Ħamrun u li huma msaħħrin xi ftit anki bl-eżempju tant sabiħ ta' San Franġisk. U llum peress li għaddew ġurnata magħna ix-xatt ekku ħeġġiġnihom biex jissaħħru wkoll bil-figura ta' Sant'Antnin ta' Padova. Ħansaqsikom domanda, eżiż żgħażagħ. Intom qabel il-quddisa uħud minnkom tkellimtu fuq dak li kiteb Carlo Acutis, il-beatu Carlo Acutis, li tiegħu għandna ir-relikwa fostna. Carlo Acutis kien beatu jew kien nerd? Għaliex kien bniedem li ħab lil Ġesu u fil-ħajja qasira tiegħu biss 15-il sena. Issaħħar għall-Ewkaristija kien jiffrekwenta is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni, is-sagrament tal-qrar. Kellu mħabba kbira l-Madonna. U naħseb illi kieku xi ħadd kellu jagħti ġudizzju uman, żgur kien jgħid dan mhux beatu, dan kien żagħżugħ nerd. Jien ma niddejjaqx insejjaħlu nerd, ma nerd fis-sens sabiħ. Għaliex issaħħar għal xi ħaġa, anzi, issaħħar għal xi ħadd illi mlilu qalbu bil-ferħ. U mhux biss imlilu qalbu bil-ferħ, imma ta' sens sabiħ immens lil ħajja qasira tiegħu. Għadna kif smajna l-Vanġelu, d-dialogu bejn Pilatu u Ġesu. U Ġesu quddiem Pilatu jgħid u min jisma' l-verità jisma' leħni. Għax Ġesu stess fil-Vanġelu kien qal jienu it-triq, il-verità u l-ħajja. U intom tafu xi tfisser meta Ġesu jgħid jienu l-verità, ifisser illi Ġesu jippreżenta lilu nnifsu bħalma hu tassew bħala l-ikbar u l-isbaħ sinjal ta' kemm Alla jħobb lill-bniedem. Jekk tqalbu l-paġni tal-Vanġelu skont San Ġwan, Ġesu jgħid għax Alla hekk ħab lid-dinja
li bat lill-ibnu il-waħdini biex kull min jemmen fih mhux talli ma jiġix ikkundannat, imma talli salva. Isu bħal donnu Ġesu jgħid jien l-isbaħ u l-ikbar sinjal ta' kemm Alla jħobbkom. U min jilqani bħala verità isib il-veru sens tal-ħajja, isib il-veru ferħ. U jiena f'dan id-dawl il-lejla qed naraħ lil Beatu Karlo Acutis u jien ngħidlu Beatu mhux nerd, Beatu ġifieri bniedem ħini il għaliex fil-ħajja qasira tiegħu ta' żagħżugħ li kien sab lil Ġesu. Sab il-veru ferħ. Dawk l-affarijiet reliġjużi li forsi xi kultant ma nifhmuhomx u forsi saħansitra jdejquna l-Ewkaristija, il-qrar, il-qari tal-Vanġelu. Ekku fihom sab il-preżenza ta' Ġesu li mlietlu qalbu bil-ferħ. U Ġesu sar kollox għalih. Din hija talba li nagħmlu għalina l-kol preżenti l-lejla, ma b'mod partikolari għalikom eżiż-żgħażagħ, li anki intkom ma tiddejqux tkunu nerds, fis-sens ma tiddejqux tfittxu lil Ġesu anki quddiem sħabkom. Ġesu jwedna ferħ, qawwa, Ġesu jwedna li jagħti sens lil ħajjitna. Jalla jisma' din ix-xewqa u din it-talba tagħna għall-merti tal-Beatu Karlo Acutis li f'Ġesu sab il-ferħ veru tiegħu. Ikun infaħħar Sidna Ġesu Kristu. Il-missier li jislaq li ħalaq dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fomm il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna nifirħu f'din il-festa ta' Kristu Re bil-miġja fostna tal-relikwja tal-Beatu Karlo Acutis, inresqu quddiem il-mulej dawn it-talbit tagħna bl-interċessjoni tiegħu. Biħa u bla teba nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Għatfal u żgħażagħ sabiex bħal Beatu Karlo jarfu jagħmlu użu tajjeb mill-kompjuter u l-internet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-morda sabiex bħal Beatu Karlo bit-tbatija tagħhom idawlu l-ħajja tal-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-kol sabiex bħal Beatu Karlo jkollna mħabba u qima kbira lejn l-Ewkaristija ċelebrata u adorata. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Qawwi fina mulej dik il-fidi li ħeġġet il-Beatu Karlo u għamel bit-talb tiegħu aħna nimxu warajk u nħobbuk b'qalbna kollha bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna u tagħkom ikun joġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju li bih ibnek reġa' ħabbeb lill-bnedmin miegħek. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex l-istess ibnek jagħti lill-ġnus kollha il-grazzja tal-għaqda u s-sliem u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna, sewwa u xira tas-sew. Mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini, Ġesu Kristu Sidna, assis għal dejjem
u sultan tal-ħolqien kollu biex jitemm il-misteru tal-fidwa tal-bnedmin billi joffri lilu nnifsu fuq l-altar tas-salib bħala vittma safja u taslim. U wara li jkun ġieb il-ħlejja kollha taħt il-ħakma tiegħu jagħti lilek is-saltna fuq kollox u għal dejjem. Saltna ta' verità u ħajja, saltna ta' qdusija u grazzja, saltna ta' ġustizzja, imħabba u slim. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u nkantawlek bla qiegħda. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, radlek il-ħajr birek tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kax. Inħab nawtijek mulej sama tiġi. Għalek mulej aħna u namlu dam tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tloħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'ratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li ju jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu il-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqadsa u Malla Marija, mal-Apostli u l-Martri Glorjużi tiegħek, ma' San Franġisk missierna l-Beatu Karlo u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqoftana Anton, l-isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li jent ksibt għalik. Il-qabit tiba talbu x-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwarek. Għader missier ħanin lill-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitax u għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sama ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin.
Agnus Dei. Danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubiet ta' dinja, ħejn aħna li ġejna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa, il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Tqarbinna mulej bl-ikel tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbuk li bħalma uġieħ kbir tagħna li nħarsu l-ordnijiet ta' Kristu, is-Sultan tal-ħolqien kollu, hekk ukoll ngħixu miegħu għal dejjem fis-saltna tiegħu tas-sema u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq nagħmlilkom appell. Karlo Acutis kellu imħabba kbira lejn il-Verġni Marija, speċjalment bit-talba tar-Rożarju. U minn dan is-santwarju għażiż nistħajlu qed jagħmlilna din l-istedina. Skopru s-sbuħija tar-Rożarju. Rożarju hija talba kontemplattiva li bil-mod tar-ripetizzjoni, bil-mod bil-kalma, isserraħ il-qalb tiegħek. Tantu hekk Karlo Acutis huwa msejjaħ ukoll l-għannej tat-tenerezza ta' Marija. Jalla aħna l-koll inħossu fuqna din it-tenerezza ta' Marija għaliex fit-tenerezza ta' Marija hemm il-ħarsa ta' bina Ġesu. U għalhekk nixtieq nagħmel appell ukoll lil kulħadd biex hawnhekk is-Santwarju ta' Pinu darba fix-xahar kull aħħar erba' tax-xahar qiegħda ssir katekeżi Marjana ta' 3/4 fis-6:30 ta' filgħaxija. Kulħadd jista' jattendi għalija. U nħeġġiġkom biex nhar l-erba' li ġej imiss laqgħa oħra u ħanaraw kif Marija tista' tiggwidana biex ngħixu iż-żmien li ħanibdew flimkien iż-żmien tal-Avvent. Għalhekk inħeġġiġkom biex nhar l-erba' niltaqgħu flimkien fis-6:30 ta' filgħaxija fis-sala tas-Santwarju. Issa anke ir-relikwja ta' Karlo Acutis sejra tmur fil-Kunvent tal-Patrijiet Franċiskani l-Imġar Għawdex ħatibqa' hemmhekk sa nhar il-ġimgħa. Imbagħad titlaq lejn Malta u il-qudiem tkun esposta fil-kappella li ġiet imħejjija mill-Patrijiet Franċiskani fil-Kunvent ġewwa ir-Rabat Malta. U bħala tifkira anke tal-miġja tal-kwija ta' Karlo Acutis nixtieq nsejjaħ żewġ membri mill-grupp ċifra u nixtieq nofrilhom iġbija ta' Karlo Acutis biex titpoġġa fiċ-ċentru tagħhom kif ukoll dan l-istess ġest għamilnieh propju l-bieraħ fil-laqgħa taż-żgħażagħ Għawċin u kull ċentru ġewwa Għawdex irċieva wkoll iġbija ta' Karlo Acutis. Jalla ikun għalina eżempju ħaj ta' fejn għansibu il-ferħ fi Kristu. No, grazie. Kun nixtieq fissem il-Provinċja Franġiskana jien ukoll nirringrazzja lil Father Gerard, ir-rettur tas-Santwarju li jogħġbu jilqa' b'qalbu kollha r-relikwa tal-Beatu Acutis matul dawn it-3 ijiem. Grazzi mill-qalb f'isem ħuti kollha f'Malta u Għawdex ukoll. Fil-fatt kif qal Father Gerard kemm nagħmel ftit fine tuning, ir-relikwa se tkun fil-Knisja ta' Sant'Antnin ix-Xatt. Il-Knisja se tkun miftuħa mill-5 ta' filgħodu sal-ofsinhar u mill-4 sas-7. Fis-6 ovvjament ikun hemm il-qudiesa. Jiġifieri jekk hawn xi ħadd jixtieq jiġi iqim din ir-relikwja jew jistieden lil xi ħadd ieħor, il-Knisja tagħna se tkun miftuħa propju għal dan il-għan. Nitolbu il-barka ta' Alla. Ntikom il-barka ta' San Franġisk li nsibu fl-iskrittura, tinsewx li Beatu Karlo kien devot kbir
ta' San Franġisku tal-Belt ta' Assisi, tantu hekk illi skont ix-xewqa tiegħu ġie midfun fil-Belt ta' San Franġisk, fil-Belt ta' Assisi. Wara kull invokazzjoni wieġbu Amen. Iberikkom il-mulej u jħariskom. Jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqkom u jurikom il-ħniena. U jħares lejkom il-mulej bimħabba u jagħtikom is-slim. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.